L-Awtorità Maltija dwar il-Mediċini tinsab fil-proċess li toħroġ att ta' liċenzji ġodda għal kumpaniji internazzjonali li jridu bażi f'Malta għal produzzjoni ta' prodotti mediċinali tal-kannabis. L-Awtorità dwar il-Mediċini tuħsib il-liċenzja nnifisha tal-kumpanija wara li din tirċievi letter of intent mill-Malta Enterprise biex tibda il-proċess għal ftuħ ta' bażi f'Malta. Id-direttur tal-inizjattivi xjentifiċi avvanzati fih dan l-Awtorità, Luana Mifsud Buħaġar, spjegat li l-Awtorità issegwi lill-kumpanija mill-bidunet biex tassigura li l-operazzjoni issir skont il-liġi Maltija. Hemm numru ta' kumpaniji illi diġà għandhom letter of intent, kollha diġà ivviċinaw lill-Awtorità, aħna insegwuhom mill-bidunet, ġifieri nibda naraw xi pjanijiet għandhom, f'liema settur se joperaw, u diġà għandna kumpaniji li sottomettew l-applikazzjoni tagħhom magħna. Xogħol l-Awtorità ma jaqafx hawn. Mifsud Buħaġar spjegat ukoll li saret prassi normali li l-kumpaniji jitolbu uffiċjali Maltin mill-Awtorità biex jagħmlu spezzjonijiet tal-prodotti li se jintużaw u li jkunu ġejjin minn barra l-Ewropa. Minn dawn il-kumpaniji pereżempju jkunu jixtiequ jibdew b'materjal li ġej minn pajjiżi barra mill-Ewropa, pereżempju mill-Kanada, u l-Awtorità toffri wkoll dan is-servizz fejn dawn ikollhom bżonn competent authority mill-Unjoni Ewropea li tiċċertifika dan il-proċess. U l-Awtorità wkoll diġà għamlet numru ta' inspections fil-Kanada f'dan ir-rigward. U biex tagħmel dan għandek bżonn riżors uman ikkwalifikat. Din l-erja aħna qed nirregolawha bl-istess mod kif nirregolaw il-farmaceutika tal-mediċini, ġifieri għandhom bżonn il-production manager, għandhom bżonn il-quality control, għandhom bżonn il-qualified person, so dawn huma kollha pożizzjonijiet li jistgħu jittieħdu minn professjonisti Maltin. Għal dan il-għan l-Awtorità taħdem ħafna fuq training, ġiet infassla wkoll proġett biex ikollna l-Akkademja ġo l-Awtorità biex dejjem ikollna iżjed professjonisti li jistgħu jikkejterjaw għal dawn l-oqsma ġodda ta' innovazzjoni li qed jikbru f'pajjiżna. Waqt żjara li l-President ta' Malta George Vella għamel fil-bini tal-Awtorità huwa ħeġġeġ li l-istudenti Maltin isegwu karriera f'dawn l-oqsma li qed joffru opportunitajiet kbar. U jiena nħajjar studenti illi jaraw dawn il-potenzjali dan l-okkażjonijiet li hawn dawn l-oqsma għaliex huma oqsma li fihom hemm bla dubju ta' xi sodisfazzjoni kbar u anki jippermettu li dak li jkun ikompli jiżviluppa u jkabbar il-knowledge tiegħu matul ħajtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.